Nsibu numru 2. Kemm jinħaj jgħid il-mulej il-mew tal-midne jinħamarniġ jizda joġobni li jerġaluna nitri ħażina u jibda jgħix. Fl-isem tal-Messier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza llum qegħdin nibdew ir-rebbija bl-għajnuna talla. Tajjeb qegħdin resqejn lejn lejt il-kbir. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew naħarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Kalinu u Ġorġa Żammit. Int li tiftaħ dirajk lil-midien bejn u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-rajjiet tajjeb li tara fin-naħġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmut tfittex in-naħġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej kun int li tmexxi l-qlub tagħna għax mingħajrek ma nistgħux noġbuk. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-mulej arrafni u jien sirt naf, inti urejtni l-emejjel tagħhom u jien bħal ħaruf ġwejjed meħud għal-qatla ma kontx naf li kienu qed inassu kontrija u jgħidu. Ħanoqtlu s-siġra bil-frott tagħha, inkaċtuh mill-art tal-ħajjin u ismu ma jiftakruhx aktar. Int mulej tal-eżerċti imħallef ġust li tifli l-qalb bil-moħħ ħallini nara il-vendetta tiegħek minnhom għaliex fidejk irħejt il-kawża tiegħi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sam responsorjali. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Salvani minn kull min ħabbatni u eħlisni li ma jaħtfunix bħal il-jum u kattowni u ma jkunx hemm min jeħlisni. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Għamel ħaq minni mulej skont is-sewwa tiegħi u skont it-tjubija li hemm fiha. Ħajjintem il-ħażen tal-ħżiena u jitwettak il-bniedem sewwa. Int li tarbel il-moħħ u l-qalb int Alla ġust. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. It-tarka tiegħi hu Alla li jsalva l-minu qalbu safja. Alla u mħallef ġust. Alla li dejjem jitħallas mill-ħażen. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira jożżuha u jagħmlu l-frott billi iżommu sħiħ. Glorja u tifħir lilek Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien meta xi wħud min-nies semgħu kliem Ġesu qalu
tassew dan hu l-profeta. Oħrajn qalu dan hu l-Messija. Iżda xi wħud qalu mela l-Messija għandu jiġi mill-Galilija. Ma tgħidx l-Iskrittura li l-Messija għandu jiġi minn nisel ta' David u minn Betlehem, ir-raħal minn fejn kien David. Hekk in-nies ma qablux bejniethom minħabba fih. Xi wħud minnhom riedu jaqbduh iżda ħadd ma mett idejh fuqu. L-għażes reġgħu lura għand il-qasisin il-kbar u l-Fariżej u dawn qalulhom: dan kif ma ġibtuhx magħkom? L-għażes qalulhom: qatt ħadd ma tkellem bħalu dan il-bniedem. Qabżu l-Fariżej u qalulhom: intom ukoll tqarraqtu? Hemm xi ħadd mill-kapijiet u l-Fariżej li jemmnu fih, imma dawn x'qabda nies misħuta li l-liġi ma jafuhiex. Wieħed minnhom jismu Nikodemu, dak li qabel kien maran Ġesu, qabeż u qalilhom: jaqgħu il-liġi tagħna tikkundanna lil xi ħadd qabel ma tisma' lilu stess ħalli tkun taf x'inhu jagħmel. Huma qalulu: m'intix intu wkoll mill-Galilija hux? Fittex l-Iskrittura ħalli tara li ebda profeta ma jqum mill-Galilija. U wieħed telqu lejn djarhom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Mhix xi ħaġa sabiħa tgħaddi mid-tbagħtija ta'? Mhix xi kumdità? Mhix xi ħaġa sabiħa li tgħaddi meta xi ħadd ma jifhmekx, ma jaċċettakx? Hija biċċa jiebsa. Hija episodju fil-ħajja li ma tantx jogħġobna. Il-profeta Ġeremija kien profeta qawwi ħafna. Kien ħabbar kontra t-Tempju ta' Ġerusalemm, kontra il-kult li kien hemm, il-formalità li kien hemm. U spiċċa ħażejn il-profeta Ġeremija. Spiċċa l-qorti, spiċċa l-ħabs. Avolja ma instabx ħatej, imma dan l-inċident ħallilu teba' f'ħajtu. Baqa' qisu depressed. U Ġeremija fil-kitbiet tiegħu effett ukoll tal-vokazzjoni li kellu tħawwad. Ġeremija huwa wieħed minn dawk il-mexxejja li ħass il-pejs tal-vokazzjoni tiegħu. Mhux waħdu, Mosè pereżempju tħajjal kemm il-darba li jitlaq mill-missjoni li fdalu Alla. Ġona pereżempju l-istess ħassu dalus minn Alla. Ġeremija ħassu Ġeremija kien aktar sensittiv, ħass li Alla daħaq bih. Allura
fi spiritu ta' penitenza u ndiema ngħidu ħen mulej għal poplu tiegħek. Ħen mulej għal poplu tiegħek. Għall-insara li għadhom jiġu persegwitati u diskriminati minħabba l-fidi tagħhom nitolbu. Ħen mulej għal poplu tiegħek. Għal min jaqdim lis-soċjetà fil-ħidma politika bħala mħallef, maġistrat jew pulizija, ħalli jifhem ir-responsabbiltà kbira tiegħu u biex isib kollaborazzjoni miċ-ċittadini nitolbu. Għal morda fl-isptarijiet u l-familjari tagħhom biex jimtlew bil-farax tal-fidi nitolbu. Għarina l-koll biex ma nibżgħux nuru li aħna ta' Kristu billi nintrebħu mill-qawwa tal-verità tal-Evanġelju nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nintrabtu aktar miegħek, speċjalment fil-momenti tal-inkomprensjoni fil-ħajja li jkollok kemm aħna xi mument jew ieħor niltaqgħu miegħu nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu mod speċjali għal dawk li huma persegwitati, ħafna mill-insara, ħafna nsara fid-dinja kollha ta' għaddejjem mill-persekuzzjoni, nitolbu għalihom biex ikollhom il-faraġ tal-Ispiritu Santu nitolbu. Nitolbu għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, nitolbu għal dawk li iduru bihom, għan-nurses u għat-tobba, għall-infermiera u għall-familjari nitolbu. Għall-erwieħ ta' Kalinu u Ġorġa Żammejt biex tinsaħ ħtijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Il-bieraħ sar il-funeral ta' Monsinjur Salv Tabone mill-parroċċja tal-Fontana, nitolbu għalih ukoll biex il-mulejja tiegħek il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, ħenna għalina mulej, għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Nitolbu fl-aħħar nett tal-insar li huma berdin fil-prattika reliġjuża u għal-konverżjoni tal-Medin Bej, speċjalment f'dan iż-żmien ta' Randan u tal-eżerċizzji nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti l-ken qawwi tagħna, salvana u ħlisna minn kull tfixkejl u mexxina fit-triq tal-ġustizzja bi Kristu siedna. Insibu numru 3. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Lejk mulej nollu nubna ismana, għalix fiki tamajna finikek. Hennalina mulej, hennalina. Sobenin midlubiet tal-imoti, nitolbuk trotti l-mafra tal-sara. Hennalina mulej, hennalina. Xolb tal-moħ. Il-qana mulej jum li unjiet ma' qoddimek u għamil li kun joġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofruli. Naddafni mulej minn bżoniti u id-dnub tiegħi neħħi. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' bisliem l-offerti tagħna mulej u ġija l-rieda tagħna tilqa' r-rieda tiegħek ukoll jekk ma trix toqgħod għalik bi Kristu siedna. Ħa niċċelebraw flimkien it-talba, it-tieni talba ewkaristika tar-rikonċiljazzjoni.
Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. U Alla Missier li tista' kollox, b'ibnek Ġesu Kristu siedna nroddulek ħajr u nfaħruk għall-ħidma tiegħek fid-dinja. Għalkemm il-bnedmin jinsabu mifruda minn xulxejn minħabba l-ġlied u t-tilwim bejniethom, aħna nafu għal ġarrabnieh li inti tbiddel il-fema tal-bnedmin biex jerġgħu jinħabbu bejniethom. L-Ispirtu Qaddis tiegħek għanqal il-qlub biex dawk li kienu għedewwa ta' xulxejn jerġgħu jinħabbu bejniethom. Dawk li kienu wieħed kontra l-ieħor jieħdu bidejn xulxejn u l-popli kollha ifittxu li jkunu ħbieb. Bil-qawwa tiegħek dawk li jħobbu l-paċi iwaqfu l-ġlied u jirbħu l-mibeda bil-maħfra u jpattu id-deni bil-ġejd. Għalhekk jeħtieġ li aħna nroddulek ħajr u nfaħruk mal-kori kollha tal-anġli li qatt ma jedew biex għandu l-kobor tiegħek u jgħidu Qaddis, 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 Mulej Alla tal-Eżerċitu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli ta' smewiet. Missier Ħanin, inti li taħkem fuq kull seta. Aħna nberkuk b'ibnek Ġesu Kristu siedna li ġie fostna f'ismek. U l-kelma li bija l-bnedmin isalvaw, lejt li inti tagħti lil-midinbejn, it-triq li minna jaslilna isliem tiegħek. U Alla Missier tagħna l-koll. Meta aħna tbedna minnek, inti reġġajtna għandek Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu lil xulxejn. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija tiegħek li ħejja Kristu għalina nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li jordnalna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu, ħaf idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, bierek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll f'dak il-lejl ħa il-kalċi u waqt li xanda l-ħnina tiegħek taħli d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallilna dan ir-ran ta' mħabtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmien tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk, ilqana il-kol ma' ibnek, u b'din it-qalbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek, ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U iżommna f'xirka waħda mal-Papa il-Jon mal-Isqof tagħna Anton u mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' sliem. Kif ġbartna hawn madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqadsa Marija Alla u mal-qaddisin kollha, hekk iġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull irsien, biex jissieħbu flimkien faqda sħiħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi il-milja ta' sliem bi Kristu sieda. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja
għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridu nagħmlu li ben Talla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfirna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħennarina. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal ħajja ta' Sibu numru 5. Ġesu tiegħi rasek lażin jiżgħar
Ma nafx għandkom il-karta fil-bankijiet, il-karta żejra. Ħanqu bil-wiefa. Rodulek ħadmu lej tal-li sejjaħtilna għaddel fejjiq tal-kelma tiegħek għal sim tal-ħobs li jimla l-qalb u għal ċirka waħda fil-Knisja. Nixtiequ narfu u napprezzaw l-imħabba u d-batija tiegħek għalina. Nixtiequ npattulek għall-uffiżi li konna ngrati tfajna fuqek. Nitolbu li l-imħabba tiegħek lejna li deret qawwija fuq is-salib iġġeddet lil qalbna u l-ħajja tagħna u tikkonvertina bis-serjetà. Sawwa b'ħnientek fuq din il-miżerja. Għenna nerfgħu salibna kuljum u naħdmu biss għall-glorja tiegħek. Għenna nagħrfuk fl-oħrajn u għamilna messaġġiera tal-ħniena u t-tieba tiegħek magħna. Ħadkun Marija ommok u omna l-għajnuna u l-għalliema tagħna. Nitolbu. Għatina l-grazzja mulej li s-sagramenti tiegħek ingħatfuna u li fil-ħidma tagħhom fina insiru nogħġbuk bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk it-tlieta Avamarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ niftakru fihom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Nsibu numru 12. O Madonna ta' ħadmu qalb ħelwa ta' Marija jitlob lil Ġesu għalina jitolbu